Richard Cachia Caruana intażel biex bejn l-2004 u l-2009 ikun l-ambasċatur ta' Malta għall-Unjoni Ewropea. Pal-ambasċatur suppost li kien jitħallas fuq skala numru 3 ta' ċivil, iżda minflok huwa tħallas fuq skala numru 1, l-ola skala ta' ċivil. Sal-2009 Cachia Caruana kellu pakkett finanzjarju li kien jammonta għal 115,000 euro fis-sena. Wara l-2009 il-pakkett finanzjarju tiegħu żdiedlu bi 28,000 euro fis-sena jew inkella 500 euro fil-ġimgħa. Bekk beda jirċievi 143,000 euro fis-sena. Biex fuq medda ta' 8 snin, bejn l-2004 u l-2012, Richard Cachia Caruana daħħal aktar minn Miljun euro. Meta fl-2012 Cachia Caruana kien sfiduċjat mill-Parlament, ingħata termin il-benefit ta' 176,000 euro, 3 xhur global emoluments ta' iktar minn 36,000 euro, 35,000 euro għallif kollu li ma kienx ħa u allowance ta' 6,000 euro fix-xar. Pakkett totali ta' 381,000 euro. Dan il-pakkett ingħata lil Richard Cachia Caruana fuq direttivi diretti tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. L-uffiċċju tal-Prim Ministru kien għamel ukoll ftehim ġdid li permezz tiegħu Cachia Caruana inħatar konsulent tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Bih beda jitħallaslu l-kont tal-mobile, tat-telefon tad-dar u tal-internet waqt li ingħata wkoll laptop u iPad. Dawn l-ispejjeż laħqu 30,000 euro. Dawn kollu jfisser li bil-ħlasijiet li rċiva bħal ambasċatur u ħlasijiet oħra li baqa' jirċivi wara bl-approvazzjoni ta' Lorenz Gonzi, Richard Cachia Caruana ħamal miljunu nofs euro bejn l-2004 u l-2012. Cachia Caruana huwa ħabib mill-qrib ħafna tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Kien Cachia Caruana li jażel lil Simon Busuttil bħala kap tal-MIC qabel ir-referendum għas-ħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Huma kien ikollhom anke laqa regolari darba fil-ġimgħa u żewġ laqat oħra darba kull 15 biex flimkien ifasslu l-istrateġija dwar is-ħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-laqa ta' kull ġimgħa kienet issir fl-uffiċċju ta' Cachia Caruana f'Kastilja kull nhar ta' erba' fil-11 ta' filgħodu. Iż-żewġ laqat ta' kull 15 kienu jsiru l-ħamis u l-ġimgħa. Il-laqa tal-ħamis kienet issir fit-tlieta u nofs fid-dar ċentrali u preżenti ma' Cachia Caruana u ma' Busuttil kien ikun hemm nies bħal Joe Saliba u David Casa. Min-naħa l-oħra l-laqa tal-ġimgħa kienet issir fl-uffiċċju ta' Cachia Caruana f'Kastilja. U għaliha, flimkien ma' Simon Busuttil kien ikun preżenti wkoll Dun Peter Seracino Nglott. Din il-laqa kienet tibda fis-sija.